Mal-220 ħaddim li jaħdmu fid-Dipartiment tal-Emerġenza sena taw taħriġ bilan li tejbu l-kwalità tax-xogħol tagħhom. Dan ħabru s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Iem Borġ f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ħabbar 9 proġetti li se jibbenefikaw minn 2.5 miljun euro. L-ikbar proġett huwa ta' iktar minn 9 miljun investiment fil-ħaddiema li jaħdmu ġewwa Mater Dei, b'mod partikolari l-emerġenza, sabiex anke huma jkunu mħarġa aħjar kif wieħed jista' jiħendilja kemm il-pazjenti kif ukoll il-qraba tagħhom illi iżuru ovvjament l-emerġenza. Proġett ieħor li se jħarreġ mal-1200 ħaddiem se jkun dak ta' Segretarjat tal-Anzjani. Infermiera ħaddiema mill-Kummissjoni Persuni b'Disabilità kif ukoll dawk fl-Aġenzija Support se jingħataw taħriġ biex jgħinu l-anzjani mingħajr il-ħtieġa li jirreferu l-każi lejn l-Isptar Mater Dei. Il-ħaddiema fid-Dipartiment ta' Servizzi Soċjali wkoll se jkun qed jiġu mħarġa. Se jingħata taħriġ ukoll il-ħaddiema fil-Ministeri tal-Ekonomija, tal-Ġustizzja, tal-Enerġija u tal-Kunsilli Lokali. Il-membri tal-Forzi Armati ta' Malta se jibbenefikaw minn taħriġ li se jgħinhom għal meta s-sena d-dieħla f'pajjiżna ikun hawn il-laqgħa taċ-ċogim. L-impjegati tal-Malta Business Bureau se jkunu mħarġa biex fil-futur ikunu iktar preparati biex jibbenefikaw minn fondi Ewropej u jħadmu l-ideat u l-proġetti tagħhom. Fil-waqt li ta' rendi kont ta' dawn il-proġetti, is-Segretarju Parlamentari Iem Borġ spjega lan tal-Fond Soċjali Ewropew. Dejjem importanti li titħarreġ, għalhekk anke il-Fond Soċjali Ewropew waħda mill-pilastri tiegħu kienet li titħarreġ il-ħaddiema. Ovvjament, inti għandek professjonisti li saħansitra jħarġu professjonisti.